Il-Prim Ministru Joseph Muscat faħħar il-ħidma kollettiva li saret mill-awtoritajiet Maltin fjum iddominat minn maltemp kbir li matulu ġew irreġistrati ma' 300 seħħa għal għajnuna lil protezzjoni ċivili. Imma l-mod ta' kif qed jiġi organizzata ir-rispons sodisfatt ħafna. Fl-aħħar sigħat fuq l-aħħar ġurnata u nofs kien hemm ma' 300 sejħa ta' intervent lil protezzjoni ċivili, ġifieri immaġinaw ma' 300 okkażjoni li fihom il-protezzjoni ċivili kellhom joħorġu biex jagħmlu xi ħaġa. Ħafna minnhom kienu għandhom xaqsmu ma' siġar, ma' pannelli jkunu taru minn fuq il-bjut, tabelli jew sinjali perikolużi, djar li jkunu erqu bilma, garaxxijiet u dawn l-affarijiet kollha. Il-Prim Ministru faħħar ukoll il-ħaddiema tal-Ena Malta li ħadmu fuq il-provvista tad-dawl finħawi li spiċċa bla elettriku. Qal ukoll li fil-bidu tal-ġimgħa d-dieħla id-Dipartiment tat-Tindif se jagħmel tindifa ġenerali tal-pajjiż biex jitneħħa kull ostaklu mit-toroq. Intant matul il-jum madwar 50 ħaddiem mid-Diviżjoni tat-Tindif u l-Manutenzjoni sabu ruħhom f'ġirja kontra l-ħin biex ineħħu kull periklu mit-toroq Maltin u Għawċin. Tkellimna mad-Direttur Ġenerali tad-Direttorat, is-Sur Ramon De Guara, waqt operazzjoni ta' tindif fit-triq l-Imdina fir-Rabat wara li riħ qawwi u wassal biex tqaxxtu numru ta' siġar li spiċċaw f'nofs ta' triq. L-art żona li ntlaqtet il-qrija bejn Ħattar u r-Rabat għandna wkoll iż-żona taż-Żejtun, iż-żona ta' Taswieqi, San Ġiljanu ta' Sliema. De Guara elenka l-iktar żoni li saru ħsarat fihom kawża tal-maltemp. Ovvjament il-saħħa u s-sigurtà tal-ħaddiema tagħna hija prijorità fuq kollox, ma għandna madwar 50 ħaddiem immexxija mis-Sur Magro llum. L-operations tagħna prattikament fil-ġurnata tal-lum se jkunu propju biss fuq il-maltemp. Fil-waqt li faħħar l-ħidma sewja tal-ħaddiema, is-Sur De Guara tenna li s-sigurtà tagħhom u tal-pubbliku hija ta' priorità għolja ħafna. Preżenti fuq il-post kien hemm ukoll il-Ministru Ian Borg u s-Segretarju Parlamentari Deodo Battista li rringrazzjaw lil ħaddiema għal kuraġġ u l-ħidma tagħhom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.